L-4 filgħodu kienet inawgurata l-binja ta' dar l-istudent fil-kampus tal-MCAST Traħal ġdid. Dan ifisser tessiet l-ewwel fażi ta' proġett li tiwassal għal bidla drastika fl-MCAST. Il-binja li telet f'post li jpoġġi l-istudent fiċ-ċentru tal-attività edukattiva tal-MCAST saret b'investiment ta' 18.9 miljun euro. Issa huwa mistenni li jibda l-bini fuq librerija ġdida fl-istess waqt li jibqgħu għaddejjin il-proġetti fuq il-villaġġ għall-inġinerija u t-trasport. Għall-inaugurazzjoni ta' dan il-proġett attendew il-Ministri tal-Edukazzjoni u l-Finanzi u s-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej. Ma l-istudenti tkellmu dwar id-differenza li se jkun qed jagħmel f'ħajjithom dan l-investiment. Xhieda ta' dan hija l-President tal-Kunsill tal-Istudenti tal-MCAST Donna Barbara. Is-servi tajjeb għall-istudenti kollha tgħin ukoll bħala hija ħafna essenzjali anke bħala binja, jiġifieri hawn l-ispazju u l-effiċjenza għall-istudenti bħal pereżempju anke l-għajnuna illi jsibu l-istudenti għad-domandi tagħhom. Apparti minn hekk iġġib magħha anke informazzjoni dwar il-courses ġodda u l-opportunitajiet tal-courses li jġibu magħhom. Apparti minn hekk ħatgħin ukoll bħala student house għall-istudenti li qegħdin preżenti kif ukoll dawk li ġejjin fi tranzazzjoni bej is-sekondarja u l-MCAST. Bħala studenta fl-MCAST Barbara spjegat kif dan se jtejjeb l-esperjenza edukattiva tagħha u ta' sħaba. Fissret kif il-post se jservi wkoll biex l-istudenti jiżviluppaw ħiliet oħra minn barra dawk akademiċi. Ovvjament il-qudiem ħajkellna anke office għall-Kunsill tal-istudenti li jiena nifformi parti minnu bħala President u hemm anke studenti preżenti wkoll. Ovvjament ħasservi iktar ta' faċilitajiet fejn anke l-istudenti jkunu jistgħu jaqtaw ħafna ħin ukoll anke fil-ħin liberu tagħhom. Il-Ministru l-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar kemm il-Gvern irid jinvesti fl-istudenti. Semma kif pajjiżna jaffaċċja l-isfida tad-defiċit fil-ħiliet u għalhekk għaddejja ħidma biex l-istudenti jkunu mħeġġa biex jestendu iżjed il-ħiliet tagħhom. Għamel sidina wkoll l-istudenti biex jinvolvu rwieħhom fit-tfassil tal-liġi għall-MCAST li dibattitu dwarha se jibda dalwaqt fil-Parlament. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna irrefera trasformazzjoni li qed tara din l-istituzzjoni edukattiva. Irrakkonta kif kien fosta l-ewwel fil-Bord tal-Governaturi u nnota l-bidliet li għaddiet minnhom l-istituzzjoni li jidher li għandha ġejjin minn l-isbaħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg semma kif l-2013 kien hemm 10 miljun euro fondi Ewropej allokati għall-MCAST li kienu f'riskju li jintilfu. Spjega kif wara l-bidla fl-amministrazzjoni, il-Gvern indirizza l-problema minnu fih u r-riżultat ta' hekk kien hemm 17 miljun euro ta' fondi Ewropej li ġew iddedikati għall-MCAST.